L-iskart li jitfgħu n-nies fil-baħar żgur li ma jagħmilx tajjeb għal ħajja marittima. Il-ħadd wara nofsinhar grupp ta' Buaddasa niżlu jozzu bilan li jnatfu ftit iż-żona magħrufa bħala il-foss tal-belt. Fil-baħar wieħed jiskanta x'jista' jsib. ċetta tal-lum għandna xlif tas-sajt. Għandna ħadid, għandna fliexken tal-plastiku fliexken tal-ħġieġ, għandna għadam, għandna biċċa ta' dentatura, għandna żraben, pajpijiet, għandna ħafna affarijiet. Ġeneralment plastik u metallu ħġieġ. Jispjega li wieħed irid joqgħod attent x'jiġbor minn qiegħ il-baħar għaliex ċertu kontenituri jew biċċiet jista' jkollhom il-ħajja fihom. Iżda liema huma l-aktar affarijiet li jagħmlu ħsara lill-ħajja tal-baħar? Huma ħafna affarijiet li jagħmlu ħsara. Rajna ħafna nisa jsemmihom Jason qegħdin għall-qalbu il-filters tas-sigaretti. Semmejnihom qabel fil-briefing ġifieri u kif qal Jason hawn miżibilju għax ovvjament once li inti titfa' xi ħaġa fit-triq bix-xita jew bir-riħ tispiċċaha fil-baħar. L-iktar ħaġa li tista' tagħmel ħsara huma li jintużaw bħala ikel mill-ħut għax jaħsbuh xi ikel favorit tagħhom u jikluh biżball, allura l-ħuta tmut. ċertu plastics jitfgħu kimiċi fl-ilma jerħu kimiċi li jistgħu joqtlu ħajja. Minkejja li din iż-żona tnatfet 3 ġimgħat ilu u ftit ta' xurilu tella mal-100 kilo skart waqt attività oħra, illum xorta nġabar ammont sustanzjali ta' skart minn qiegħ il-baħar. One News tkellem ma' wieħed mill-iżgħar Buaddasa li ħasem f'din l-inizjattiva. Biex tnaddaf ġifieri tajjeb għax il-ħut mbagħad nispiċċaw b'xejn u ġifieri tnaddaf fil-baħar tajjeb anke jekk tmur ta' snorkel li xorta tajjeb ukoll.